Li kieku m'għamil xejn kienu jkun hemm 800 li jintlaqtu. U d-deċiżjonijiet kienu jkunu differenti mbagħad. Hekk iddeskriva s-sitwazzjoni l-Ministru Clyde Caruana dwar il-pjan ċar ta' ristrutturara l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta u li fih ħadd mhux ser jitlef il-ħobża ta' kuljum. Waqt il-programm Paper Scan li xandar fuq il-Ministru li taħtu taqa' responsabilità tal-Air Malta tkellem dwar id-deċiżjonijiet xejn faċli li kellu jieħu. Qed nagħmlu dan kollu biex nipproteġu l-għajxin tal-familji kollha. Kien hemm bżonn illi l-ġimgħa nħabbar dawk id-deċiżjonijiet. Ir-ristrutturar sar bid-dialogu mal-unions li fix-xhur li għaddew il-Ministru Caruana kien f'kuntatt kontinwu magħhom sabiex jassigura li t-tibdil li għandu jsir b'tali mod li ma jħallax għalih il-ħaddiem. Huwa saħaq li dejjem kien ċar dwar is-sitwazzjoni u l-pjanijiet għall-futur. Dwar l-400 ħaddiem li huma offruti xogħol alternattiv, il-Ministru Clyde Caruana spjega kif qed issir ħidma biex il-kundizzjonijiet tax-xogħol offruti ikunu mill-aħjar. Fil-programm Paper Scan huwa tenna li kulħadd ġie offrut l-istess offerta, jiġifieri impjieg alternattiv, anke lil dawk li skont il-kuntratti tax-xogħol li għandhom ma kellhomx dritt għalih. Meta mistoqsi dwar dak li sostnew l-assoċjazzjonijiet biex il-ħaddiema jkollhom alternattiva li jaħdmu fis-settur privat, il-Ministru Caruana kien ċar fit-tweġiba tiegħu dwar il-kooperazzjoni bejn il-Gvern u r-rappreżentanti tal-ħaddiema. Il-garanzija ta' impjieg alternattiv li qed jagħti il-Gvern hija hemm, ma neskludix iva illi jekk ikun hemm bżonn arranġamenti għaliex ikun hemm ċertu ħaddiema li jridu jesploraw li jmorru fis-settur privat, m'għandi l-ebda problema li nagħmluha wkoll.